L-ewwel indikazzjonijiet juru li l-Black Friday ta' din is-sena kienet waħda ta' suċċess għan-negozji tant li saħansitra tikkumpara tajjeb ma' dik tas-sena li għaddiet. Għalet dan il-Kamra tan-Negozji żaru medji fi stqarrija hekk kif sostniet li s-settur tal-apparat elettroniku, speċjalment dak ta' djar, mar tajjeb ħafna. Fil-fatt spjegat kif dan in-negozju mill-ewwel indikazzjonijiet qed juri li seta' mar aħjar minn tas-sena li għaddiet. Negozju relatat mal-affarijiet ta' djar ukoll mar tajjeb ħafna, hekk kif l-istess Kamra spjegat li dan seta' ġara hekk kif aktar nies qed qattaw ħinhom ġewwa darhom. Negozji li jbiegħu l-ħwejjeġ ukoll huma sodisfatti bil-beħ ta' Black Friday ta' din is-sena minkejja li jidher li ma marrux tajjeb daqs is-sena li għaddiet. Fil-fatt dawk li jbiegħu ħwejjeġ għal kuljum laħqu bejn 50% u 85% tal-beħ ta' Black Friday ta' sena l-oħra. Il-Kamra tan-Negozji żaru medji qalet li n-negozju f'dan is-settur mistenni jkompli jmur tajjeb f'dawn il-jumejn hekk kif ħafna persuni fit-tmiem il-ġimgħa ma jkunux xogħol u bekk il-beħ mistenni jiżdied. Ix-xiri tal-prodotti online żdied ħafna iktar minn snin ta' qabel. Apparti minn hekk ħafna negozji kellhom iħadmu aktar nies sabiex jassiguraw li l-klijenti jimxu mal-protokolli kollha mill-awtoritajiet. Il-Kamra nnotat ukoll li ħafna negozji fi Black Friday ta' din is-sena ser jestendu l-iskontijiet tagħhom sabiex jilħqu il-miri tagħhom. Fil-fatt ħafna mill-iskontijiet malqux fil-jum tal-ġimgħa iżda se jiġu estiżi sa tmiem il-ġimgħa kollha.